Irridu pajjiż fejn l-affarijiet isiru kif suppost, fejn kulħadd jieħu li ħaqqu jkun jista' jimxi l qudiem bl-investiment li jagħmel sabiex ikonna Malta aktar sostenibbli. Dan sostnieħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jindirizza lil membri tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin fil-laqgħa ġenerali annwali li ġiet organizzata il-ħamis fil-għaxija. Bernard Grech qal li bħalissa f'pajjiżna hawn tmexxija bla direzzjoni fejn biex tirnexxi titkun bil-fors taf lil xi ħadd li jokkupa kariga għolja għaliex inkella issib il-problemi ma' wiċċek. Hawnhekk Bernard Grech aċċenna għal fatt li l-Partit Nazzjonalista irid jgħin il dawk li tassew ridu jinvestu bis-serjetà f'pajjiżna. Apparti minn hekk waqt id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa naċċettabbli li l-MDA qed teħel għan-nuqqasijiet tal-awtoritajiet u tal-gvern dan għaliex in-nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura ġej min-naħa tal-awtoritajiet u mhux tal-MDA. Bernard Grech sellem lill-MDA li trid l-affarijiet isiru sew dan fil-waqt li titkellem meta l-affarijiet ma jkunux sew u saħaq li bil-għajnuna tagħhom pajjiżna verament jista' jimxi l qudiem sabiex il-poplu jkollu ħajja aħjar f'pajjiżna. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Stanley Zammit u Alex Borch.